Ir-riżoluzzjoni li fiha numru ta' azzjonijiet li għandhom jieħdu l-gvernijiet ta' Malta u l-Slovakkja hija bbażata fuq il-valuri Maltin u Ewropej. Riżoluzzjoni li saret wara qtil tal-ġurnalisti investigattivi Defni Caruana Galizia u Jan Kuciak. Waqt li kienet qed tindirizza l-Parlament Ewropew, il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Mezzola spjegat għaliex il-valuri Maltin huma il-valuri Ewropej. L-assassinju tal-ġurnalisti m'għandux ikun aċċettabbli għalina. Il-korruzzjoni u l-qerq mhumiex aċċettabbli. L-impunità u l-inġustizzja m'għandhom ikunu inaċċettabbli qatt. L-MP Mezzola li kienet parti mill-grupp ta' ħidma li għamel żjarat f'Malta u fl-Slovakkja waqt li kien qed tinkiteb din ir-riżoluzzjoni qalet li hu l-karattru tal-poplu Malti wawċi li dejjem iddistingwih minn popli oħra. U aħna kellna nissiltu biex insostnu l-identità Ewropea tagħna. F'din il-mixja iffaċċjajna l-ostakoli kollha immaġinabbli, inkluż minn nies li ironikament illum jinsabu f'dan il-Parlament. Imma minkejja kull kampanja negattiva li saret, aħna dejjem konna konvinti minn dak li għamilna Maltin, Għawċin u Ewropej. Il-valuri Maltin huma il-valuri Ewropej. Il-vot fuq ir-riżoluzzjoni se jittieħed nhar il-ħamis li ġej.